Nan, da sejdum jajjat. Jajjat. Dak Pavarotti. Għandu vuċi ta' Rosinio. L-iktar dik iż-żaq li għandu. Laqwa l-vuċi imma. Aħjar ma mort xejn il-Monti, għax ma kontx isib dik il-kaset. Għaziz hija antipatku, ekk nannu ma jmurx il-Monti, ma nkunx nistammur, nistimmur wahdi. Ma nsibx kodba u affarijiet interessanti x'nixtri, qed tifhem daqskemm nieħu gost il-Montin. Nan, isma' dik. Iva, fl-aħjar biċċa ġetta ta' ħieli. Di sabiħa. Sabiħa nan. U fejta f'taċċaqleq ir-ras di. Imma għandha ta' xejn ta' bit. Iva, xbit għand. Da x'istorbju dal-għodu? Storbju mużika pal dejpa. Xiex? Tlek storbju mużika pal di. Għax qed nisma' li nifsi nitkellem jien. Ara par naxxili għara kemm ġew sbieħ. Daw se niklu lejla. Ħaxix mimli fin-noodles nest. Għalija ħjar bajda moqlija. U għajja nannu mbagħad baqa' s-soppa għala ċu ellaj u l-ħjar mimli għala samuraj. Tajt li xejta fi mamma tazzija Martes, fettilla toħroġ ġurnata sħiħa nar taħat, fernizija ta' badni. Minn flok ma tajtu hija ma jimportax u nħalli kċina fidej tifla żgħira. Tenki ħafna ta' żur sammut. U jatoħodix jek. Tajjeb, kulħadd tawqijat, x'jidrilkom? Proset, Marija. Proset tas-so. Veru jogħġbok? Veru. Isum erba' bottoniet koloriti li jużaw għal-karnival. Għaj, ma sawni! Papa, x'jidrilek? Xiex? Papa, il-kwadru! Ejwa, zbieħ ħafna. Uħaffu għal quddis l-nofsinar bil-ħaq, ta' buċa ġal waqt sar il-ħin. Tal-ofsinar ikun hemm Patrick. Allura b'daqsek, nixtieq naf kif dak it-tifel ma tiflaħx ta' daħ pinġu. Jo jisu baħnan pa dak. Le, mus sewa ħej titkellem hekk fuq Patrick. Dan għax bin sinjur titkellem fuq hekk ħajt. Anzi, ta' nisniex nagħmlu hekk. Ġifieri jekk ġej minn familja fqira tagħmlu hekk, mhux sewwa taf. Kulħadd jistħoqlu l-istess rispett ġej minn fejn ġej. Fimtek nan. Kemm sar ħin jien dalwaqt irid noħroġ. U l-quddis? Mbagħad il-mur tal-lejla papa tas-sitta. Kollos naċċetta ta' għaliex għax dal-lejl tħall fis-sija minn flok fit-tlieta u nofsa bil-lejl. Bil-fors kelli nidħol kmieni għax kull fejn mort sibt il-Patrick jiġri warajja. U bil-karozza tiegħu u jien bil-karozza tiegħi kien jisu tal-FBI jiġri wara tal-mafja. Min si għamil kik rakdea lili? Jiena tlajt inbiddel ħa noħroġ. Tonja. Biħa, kif insejt? Id-lallu kif insejt? X'insejt? Insejt, ma sax ninsa jena, għara. Għamur il-qaxxar l-leħja jen ħankun għall-est. Victoria. Jina ħammur nasa li dejja mill-ħjar fuq bis-sapun. Ħafna sapun. Għamnek ma' sabun Victoria. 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 Talli namel jien mhux tagħmel. Sokku. Da vojt. Kafe, vojt u vojt. Da vojt. Xi ħadd jaf jgħid li fejn qiegħed il-kafe tew it-sokkor f'din id-dar? Iva ħaffu ftit intom hemm fuq, dal-waqt is-sitta. Victoria, ħallik bil-kompjuter, ejja ħammurru xis-sitta dal-waqt. Dal-waqt l-istar l-bicċa bis. Pa, inti smajt qoddisux. Iva, smajt qabel ma mort fuq il-monti jena. Martes kella tiġi l-lejla. Wara l-ħarġa li kellha ma tal-kor baqgħet sejra dritt id-dar. Tibżax jagħmlilha tajjeb bot mill-familja sammut għall-inqas għal-jum wieħed. Wara l-qoddisa, probabbilment nibqa' xejn nieħu kafejjen. Marru kunu mberkin. Sejrin mela aħna, ejja ħaffu. Victoria! ċaw, mela nan. Ciao. Kunu mberkin, u tolbu għalija. Issa fl-aħħar ninsa ftit arkwit waħdi issa u nista' noqgħod nisma' l-mużika favorita tiegħi.
Naħseb li jgħat n-deja n-nisba l-istorju kollu. Aħjar nisma xi ħaġa fuq il-Walkman. Hawnhekk għandi waħda favorita tiegħi wkoll. Bil-mod, x'nista' nofrilek? Nofrilek grog, vodka, jew inkella whisky, trid? ħallek bid-barra li tafhem għax inxoqqok jekk ma tiġix inxoqqok. Sek ħabbix, sek tibżax. Għad tista' toqgħod trid, jibbi nisaq. Asaq tajti, sek tarfu flus klan. Ekkad ma karb. Mhux tagħmel ftit. Sajsejjed, ma ċertel il-flus issa! Għasta dan il-post jira ma nafux. Għaltek fejn u l-flus! Ma nafx fejn poġġuhom il-flus. Fittex fil-ċar. Ċertel il-flus! Fittex wara l-armari, fittex wara l-inkwatri. Qed tistenna minanti, jiena flus m'għandix. Iċċekk tal-pensjoni tiegħi imur dritt tilba. Stenna, naħseb li fil-ċina. Ejja! Kaċċel! Ma inti ma pjanajċ. Għatta kaċċel! Ma pjanajċ. Imxi! Ma mhux bħal tal-television. Television kollox. Għax qiegħda! Għatta ħafna għax nsibna dik! Kollox. X'inhi dik il-ħarqa? Għatlek mhux affarik! Tiddaħalx! Dik biex għamilta. ċe mortal? Kieku kienet mortal kienet tkun in-naħa l-oħra, mhux hekk? Għatlek tiddaħalx inti! Mhux bil-bitħa tħalt. Bil-bitħa tħalt. Mela bibta barra ħalietu miftuħ. Taċċeslu tal-familja? Laqqas ħila tippjana. Għaw ġej tisra indaqta li kurzita. Il-missek morsi lil-Mario. Mario għandu ħafna flus iżjed. Ma minista ngħidlek. Għardu ċara minn ebinti! Ma ħallew xi ħaġa tal-flus hawnhekk. Għax għadil. Għatlek fejn u l-flus! Stenna. Ġili rajtom il-poġġu xi flus hemm fuq. Fejn? Itla! Raġel! Itla tlek! Ġib il-banker, ħabilha. Għardu ċara minn hemm! Għardu ċara minn hemm! Ġib il-banker. Kollox. Itla! Itla issa! Somma. Itla! Rebba! Fujġajtek. Ma ksitlek xi għadma. Terzax li jaħtlek! U dak id-deħm biex li għandek. Terzax li jaħtlek! Ma s-sikina tijak. Hemm is-sektu ħod tetlu. Inti bdaqqa pa tetlu. Le minti xux. Trix nidok il-poliklinik. Tirda ħoġ jaħtlek inti! Kollox. Fejn serjet? Għatlek li jaħtlek! Biċċa stik biss. Raġel! Raġel! Biex jaqflek id-deħm. Raġel! Poġġi. Għardu ċara minn hemm! Għatlek għardu ċara! Kollox sew, sa noqgħodlek hawnhekk anzi jara. Sa noqgħod wiċċil hawnhekk biex inti tkun tista' taħdem kif jogħġbok u kif trid. Tajjebek? Anzi jara ħalli ngħidlek. Ħalli noqgħodlok bil. Għardu ċara! Viva! U orbotri. Fejn serjet? Ħabel ġib biex. Poġġi minn qiegħda! ħabel għandek? Le! Tara, lanqas ksib għal xejn, int lanqas biċċa ħabel. Ara, hemmhekk għandi biċċa ħabel. Murġi. Inti! Inti! Iva bil-mod. Amħa. Dan huwa. Poġġi! Raġel! U stik biex talaq li ħalqi għamnek. Le, ma ġibt! Għazġib. Għatlek għardu ċara minn hemm inti! Stik m'għandix. Għardu ċara minn hemm! Aħu paċenzi, ma nassigurak li minn issa najjat. Idek, għal rabtu! Ma kemm tkun ħabib, taf inti. Il-neputijiet tiegħi jħobbu jgħadu għad il-kelma, jgħadu li kemm tkun nannu. Daqshekk fi żmien. Iż-żgħar, taf kemm inħobbhom mhux. Insomma, mara, sa noqgħodlok kif jien. Is-sorbot għall-affarijiet tiegħek. Xi trid iżjed minn hekk? Irbat. Jitalaq daqxej ħallek inti! Għaw xirbat, mela marbat ċeja hawnhekk. Lanqas taf tagħmel għoda għadek għajt. Mela omok u bissierek ma batux l-scouts li l-ek. Semmijom li dawk għax safra nxoqlok lilek! Issa se nagħmellek għoqda jiena. U din l-għoda ma tinħalx żgur tħabbix rasek. Anzi, aktar ma nipprova nilħan, l-għoda aktar tissikka ma' jdejja. Tajjebek, ħażhom. Issa ndaħallek Ġifna. u tkun tista' torbot għall-affarijiet. Daħħal idek sew! Ej, viva! Daħħal idek sew! Għawna! Kollu sew, ek. Naħseb li inti għad-deb ġejt hawnhekk hux. Imma hawnhekk deb mawx taf. Għaliex il-mara tat-tifel mietet miskina li qed qasir il-omu.
ħallet t-tfal, il-ġmil taħħa. Kienet meta t-briħ fuq il. Nċtaqmet tkun mil-mara ta' t-tfal. It-biddeb jimportat. Ma mawx dejab taf. Għax l-qas it-tfal ta' t-tfal ma jużaw. Dawka jibsu bis imitazzjonijiet, costumes, jewelry, għajdu li ma jiswa xejn. Għatla kissa jtifin u għal-flus sissa! Narħaf il-butta wara għandi il-portafol, ħudu u l-sib ħudu. L-oħrajn ħaduħ maħħom il-portafol, xibrid binajt. U jek trid issa tista' tmur tibda tfittex hemmhekk għall-affarijiet tiegħek. Tajjebek? Ja ħassa, minn tant postijiet għawġej tisraq. Hawnhekk m'hawnx tisraq. Tidher li ma tifhimx f'dan il-business trid tkun professjonist. Ma tistax tkun dilettant, mhux hekk? Jekk tkun dilettant ma tasalx. Bekk min tista' titgħallem. Għatlek inta taħħassina għattalek il-xilek lilek! Ommi max waħda di. U timla dan it-tapit kollu dem. Dnubja ħasra tapit għadu ġdid timlek kollu dem. Aħjar tieħdu. Ara, tix ngħidlek x'nagħmlu. Ejjejna ninħallu. Għara t-ċċala minnim! Għara t-ċċala minnim inti! Nejnek, tneħħi l-amara, tobrob it-tapit u tieħdu. Jekk trid tista' tħol computer, mara hemm computer hekk kważi għadu ġdid. U għandi l-istereo tista' tieħdu u għandi anke. Le, missa ngħidlek iżjed ċemmel għaliex issa sa niġi kompliċi miegħek, jienu ma jaqbilx. Ma tarax, missa niġi kompliċi miegħek jien. Inta l-nostr ħanxalla kollok jek teġa naftak il-moħra! Mbagħad, jekk tħanxar Leoni, x'jiġri? Tkun trid il-flus biex issib avukat li jkun jista' jiddefendik tal-li tkun tiltli. Għax hija ngħidu għal se tinqabad żgur dak li tkun għamel. Għandek il-marki ta' swaba mxerdin mad-dar kollha, mal-affarijiet kollha. Żgur li mhux se jirnexxielek tneħħihom kollha. U jaqbdu. U kawża kemm tiswa? 3,000? 5,000? 10,000 lira? Mnej saġġibhom. Ebba avukat biex jiddefendik issib. U jiddefendik. U joħorġok il-liberat. Mbagħad jiġi għal flus u flus m'għandekx. Allura x'tagħmel? Tmur tisraq biex tħallas lill-avukat tal jkun iddefendik u ħarġek liberat. Imbagħad terġa' tinqabad li kont sraqt biex tħallas lill-avukat u ssib avukat ieħor u jarġa' jiġi jiddefendik u flus ma jkollokx u tarġa' tmur tisraq u tispiċċa taħdem għall-avukat int. Isma, int kemm tajt għatlek biżżejjed lilek kemm għandu ngħidlek! Jien qed nipprova ngħinek lilek. Dak li qed nipprova nagħmel. U jien ngħidu li anke issib avukat tajjeb. U dan ma jeħelsekx lilek. U tiġi kkundannak għal kemm? 25 sena ħabs. Dan ifisser li inti toħroġ mill-ħabs fis-sena 2021. Dnub ħasra, ma jirnexxilekx tara lil Malta tinbidel. Minn seklu għal ieħor. L-avveniment tas-seklu qegħdin jisejħulu da. Ġrajja li tiġri darba kull seklu u int sa titlifa. Imma tkun il-ħabs, u mill-ħabs titgħallem xi ħaġa żgur ma nixxi ngħidu. Xi ħaġa sa titgħallem. U mbagħad jgħaddu l-25 sena u inti toħroġ mill-ħabs. U x'issib wara l-bib tal-ħabs? Issib li l-avukat qiegħed jistennek biex joħu flusu u tarġa' tmur tixraq u jsir ċirku vizzjuż. U dak kollu għaliex. Għax tilt li. Barra l-lista nibda nidirlek, anzi jien nibda nidirlek! M'intix tinduna li għaw isfelma u xej għajt. Għallibt kull ma. X'nista' ngħidlek, mur ipprova fuq. Jekk trid ma tafdanix, tibżax tellani miegħek marbut fis-siġġu kif jien. Imma jien nassigurak illi m'iniex sanajjat. Jekk titmur, mur. Għara t-ċolla għatlek, għara t-ċolla! Nassigurak. Kull imbier. L-isnija. Sissa?
Zazuħ, kem tista' tqallibx kollox hemm fuq tafx. Hemmhekk minn tassib xejn. Jekk trid xi ħaġa u isfel trid tinżel. M'intix temminnewx. Affarik. Isma' ħabib, mhux aħjar tkollna minn hawnhekk taf. Idejja qegħdin inemmu. Dak sinjali li jibda mhux qiegħed jiċċirkola sew fil-fili u tista' taqbad li xi poplażin. Ara titta kollox minn hemm, għatlek ara tiċċaqlaq minn hemm kollox. Int taf x'għamilt bidejk. Aħjar tara x'għamilt int, eh? Int veru miġnun. Meta tħaltaw ġew f'din id-dar. X'hekk ikun jaf ġewk Fredu. Mela tafni. Jekk nafekx. Da żgur li nafek. Ma inti ma stajx tarafni għaliex inti tara ħafna uġu fuq il-monti mhux hekk? Ħalli nimmur. Issa jien nara lil Zjuk Fredu. Tajt li tziju Fred. Da żgur. Ngħid li Zjuk Fred. Issa kieku jsir jaf nannuk għajb li għamilt. Ma tibatux il-qabar. Mela tafu wkoll. Żgur li nafu lil nannuk. Kien raġel sew ħafna nannuk. U niftakru sew. Hekk se tħallsu tal-li ħa paċenzja bik u rabbik u tzijietek. Tal-li kursita. Għadu jmur jistat fuq il-bahar. Għadu għandu dak il-lutzu l-kbir. Nifhem jien li ma nara 40 sena. Kien raġel mola u b'saħħtu. Niftakru sew. U lil-Zjuk Fredu niftakru daqsxejn ta' tifel ukoll taf. Issa sikut qiegħed naraħ fuq il-monti. Nannuk dejjem ħadem jibes biex għala l-biċċa tal-ħobs. Għadu jmur fuq il-bahar. Waqaf imur dal-axħar, ġbidaw ġew daru. Missa ħatalina mur inti. Tassew jiddispjaċini għal nannuk. Nifhem jien illum għandu fuq 80 sena. Kont imur nixtri l-ħut minn għandu, u anka ġili għasafar kont imur nixtrihom minn għand Zjuk Fredu. Għat ma daħbu bija taf. U issa spiċċajt nixtri l-kazetz minn għandek. U nittama li lanqasent ma tasal biex tibda titħaq bija u tbeli xi kazett kopja flok oriġinali, eh? Imma x'fettillek għaj tagħmel hekk? Kelli pika ma' sħabi. Pika? U x'tibda pika? Li nidħol f'dar u nisraq xi ħaġa prezzjuża għax qatt mort imur ma' sħabi jien. Pażet ħex pika dik. Allura għandi nifhem li sħabek koll għandhom xi ħaġa prezzjuża minn dik li serqux. Iva. U fejn kontu tmorru? Daqqa n-naħa ta' fuq u ġili n-naħa t'isfel ukoll. U kultant tattakaw xi xieħ. Le, sħabi jdumu jaraw jistudjaw qabel ma jmorru jisirqu. U int trid turihom x'taqfel għaliex qatt ma mort magħhom. Le, qatt. Isma', tassew xortik tajba int taf. Xorti tajba jien. Għalfejn qbatt. Xortik tajba għaliex sibt lili. U b'rispetta ħbiberija li kelli lejn Annuk u lejn Zjuk Fredu. Allora min tista' tirrapportani? Sissa m'għandix iħsib li nirrapportak, għaliex sissa dik ma għamilt li xejn ħażin. Ma nafx, jekk nasal biex nirrapportak. Nirrapportak lil Zjuk Fredu. Tajt li Zjuk Fred? Ngħid li Zjuk Fred. Imma saħafef. Jaħtieġ li tirranġa it-taqlib kollu illi għamilt hawnhekk. Mela tix nibdew nisbarazzaw. Da żgur, u int sa tibda tisbarazza, il għaliex jien ma jinsammi xejn bidejja, għaliex jien ma qallibt ma ħarbat xejn. Jekk trid tista' tibda.
Minn fejn id-dar? Tibda billi tagħlaq dak il-kxaxen terfa dak is-siġġu tiġbor din it-tvalja, tiġbor l-affarijiet poġġihom fil-kxaxen, tirranġa l-inkwatri, tagħlaq il-cocktail cabinet, tagħmlu f'postu, tagħlaq il-kxaxen ta' din il-mejda, tpoġġi l-kuxins fuq is-sufan, tpoġġi l-kuxins fuq il-pultruni l-oħrajn, tagħlaq il-kxaxen hawnhekk, tagħlaq il-kxaxen ta' fuq dik il-mejda, poġġi dawk il-kantilabri eżatt kif kienu, iddawwar il-kompjuter kemm lil hawnhekk, tidħol fil-ġina, tdaħħal dak is-siġġu, teħel il-ħabel miegħu tpoġġih fil-keċċu. Stenna. Qabel ma tibda tirranġa l-kmamar. Bħala tpattija ta' dak li għamilt, issa ridek twedni. Illi qatt aktar ma tagħmilha ma' dawk il-ħbieb imħawda li kemm tagħmilha magħhom qabel. Huma minn nibda noħroġ. Sib ħbieb oħra. It-tieni ridek twedni illi qatt aktar f'omrok ma tagħmel ġennata oħra bħal din tal-lum ftemna. U t-tielet rridek tixtri xi ħaġa prezzjuża, xi ħaġa ta' deb biex tagħtiha rigal lil tsitek bħala tpattija ta' kemm għamlet għalik. Mela jinnaqla flus biżejjed. Interrompinix. U l-ħames irridek twedni illi ġi għal sħabek iroddu lura dak illi serqu minn ħadd ieħor. Kif? Min se jkonvinċihom? Int. Jien? Iva, Kif? billi ġelhom iroddu lura dak illi għadhom ma bihomx u jpoġġuh wara l-bibin ta' minn serqu. Mbagħad daqshekk ikellmuni u daqshekk ħbieb. Ġelhom int, fimt, ġelhom int. U jom illi int bniedem ta' gazz, jom ma xoħ biss ta' minn għal-arjet. Issejja, idħol hemm ġew. U ibda rranġa tqallib li għamilt. Għadha il-qallib mhux ħażin int. Da fejn nibda npoġġihom? Possibbli qatt ma qallibt fil-ġojjelli ta' tsitek. Fil-kaxxa tal-ġojjelli. Dik ma tantx għandha tzija. Nixxi ngħidu. U li kieku jiena fett li mun irrapportak lill pulizija kont faqqara għax kollox kienet trid bih biex tqabbadlek avukat ħalli jiddefendik. Imma jiena m'għandix biex nixxila tzija, jiena impjegat biss ma' tziju minn mindu kelli 10 snin. U skola ma tantx naf għax qatt ma mort. Il-ġenituri tiegħek qatt ma magħtu skola? Ma niftakarx. X'ma tiftakarx? Lill-ommi u lill-missieri. Ma niftakar biss lil-ġiuk Fred. Dak biċċa sew żgħar minni. Tziju qatt ma kellimni fuqhom u jiena ma tantx insaqsih laqqas. Għax ma tantx ippurtani minnhom jien. Tajċek, fimt. Dejja waħdi niftakarni d-dar. Darba minnhom it-tziju kien qalli li d-dar kienet inqabdet u kont hemm waħdi jien. U kienu li daħal għalija. Kont ħraqċi daqsxejn ukoll. U għalhekk kelli nqatta' xi ftit ta' żmien l-isptar. U ta' dan kollu tajtu l-grazzi billi għamil biċċa ġennata bħal dik, eh? Issa jinsibt lilek. Issa sa tħol konfidenza wkoll. Ejja Jisa, fittex aħles. Irranġa kollox. Għax Alla jbierek x'diżastru għamilt hawnhekk. U le hawnhekk kien ġam qalleb qabel ma dħalt U jien. int komplejtu. Ejja, ibda dawk il-kodba f'postom, iż-żraben f'postom, dawn il-flixken, is-sodott it-tifrex, kollox dawk il-ħwejjeġ, iddaħħalhom f'postom, ejja, ħaffef. Issa. Ħaffef, ħaffef. Mam, jinaw! Ġiet, ejja, ħaffef jekk. Issa da fejn nagħmilhom. U itlaqhom hemmhekk tibżax din il-kamra tiegħi jibtorrin jarawhom qalba. Issa imxi. Issa se nagħmlu aħna. Issa naraw. Ejja, tal-fej ma jridx jaħdem. Ejja. Isma, issa jeni murħdeja. U inti dabbar rasek il-barra bil-mod, ftemna? Ma minna t-tkellem nan. Waħdi. Victoria, ejja daqxej miħaj sarċina, ħalli l-orik xaħġa. Mux għal-sana. U għaddi kam għamil żewġ platti tajċ kam huma interessanti. Imxi miħaj. Fumanċu, ċuħinlaj, u ċumanċu.
Jien raġel, mela naf. Ġuvni hemm fuq nan! Ġuvni, viva bela, zejt najdu. Dak it-tifel ta' ħabib tiegħi ġi jarana, miskin. Jiġi jarana. Tixini nan! Dik. Ribsu l-ħallilin nan! Mux ħallilin, dik nil-bisajn meta nkun sejjer il-qoddis. Ma nanda xħaddi għad fuq. Dan ix-xajfa tela fuq biex jara l-veduta ta' fuq il-bejt. Mela ħammur narajin minnu! Le, jismu Franz. Le, għaw, fej sejra. Minnu nan? Franz jismu. Ġabli Amorin. Ġabuli, min ġabul? Ġabuli, batu li tsijuħ Nanda għawnek. tijak. Iva, dak tijak, da zgulli tijak, dak. Għax bejt n-naqax n-nijam, Ġifiri tnaqqax nan. Tnaqqax ġifiri tnaqqax. Għax il-senjur, X'ismek? jena Franz. U x'qed tagħmel hawn? Għax il-senjur, għabadni nizel dawn il-pjanti. Għalfej. Franz, Marija, aħjar tinżlu taf. Ejja, ħanejnek. Le, mux taqal. Le, ħanejnek. Għajda għalbi mux fl-injam sa nibda nonqox imma fil-ġebel. Bissi kolli bżon ċangun kbir. Jek ma nsibxie kantuniera u nibqa daħal fija issa. Nan, il-pjanti. Mela għajt ma Franz inti? Il-pjanti se tagħmlu bihom nan. Dawka biex intellaħħom fuq il-bejt għax irrid irraqqadhom. Allura mhux hawnhekk fejn kellna ninżlu bihom, kellna ntellgħuhom Ma fuq. tlek xir lilek illi trid ittellaħħom fuq il-bejt. X'qalet? Inta laħalqek kemm jista' jkun tħaftħux ftemna. Papà, għamma Patrick u Marko ma jieħdu kafe l-pastries. Iva. Marja ma nisiltux miegħek. Amorin. L-amorin. L-amorin. X'amorin, ħanara? Le, ma tistax taraħ l-amorin, għalix l-amorin de tazzi u Franz għadhom friħu, u ħadd ma jistaraw, u Franz kien sejjer issa. Tħawad nan li tajtom il-bik naħseb. Le, ma mhux kont sejjer inti, kien sejjer. Issa, Ivi, country boy, allura grazzi ta' fajdu, grazzi li tziju. Le, ħana mill-kafe, trid? Le, ma jrisfattax maġġa li rrit imur, ta' Le, ħana mill-kafe. Marija, mur fuq, tella dawk il-pjanti, u l-kafe jieħdu darbohra. Le, nan, l-ewwel nagħmlu kafe. Tisma mill-li għatlek jiena, la mur kull pjanti fuq, issa ekla. Għax rrit imur. Mela ma waħda ħlisna. ċaw, sejjer, issa. ċek mux dit, għan tibdil kazet fuq il-monti. Inta l-monti, ġver. Le, U kif lejna, mux ma taċ nisiħ mal-arta. le, għandu tsijuħ fuq il-monti, tsijuħ mux fuq il-monti. Mirek il-computer. Le, xiex kien sejjer tafa, għandu xjamel. Għandu xamel l-lum il-ħad. Kollu xjamel narta, ħattu xie kollu xjamel. Kollu ħafna xjamel narta. Ejja, għandu lobba jisima choose your partner, għatlabta. Hija ħassra Viktoria ma jistax għax irid jilħaq il-karozza ta' ħażebu. U għal-daqsek nannu batu wassu d-dadja u Marija. U dada qas għandu Aħjar petrol. jitwaslu Marija, Dada u laqqas nġimija. petrol mandu laqqas Marija għandu qiegħda service il-karozza. Naħseb tu preferixi birra. Birra. Ma tarax, u ersaqla u ħallek mill-birra da ma jixrobx birra, irrid imur. Illa jix il-fittex jasa ħażebu, u għandu tzija ma jiflax, u ġveru ma tiflax it-tzija. Tara tzija ma tiflax, ja ħasra, għajdila ċaw. ċaw, għallek ċaw. Tixini, nan. Dik kienet ħadmit il-nanna bil-labar, għalli ħafrila. Kont nilbisa fil-ġemma kbira dik. Iva, kont imur nikkumpanja, kont namel żewġ wiżniet ktajja ma saqajja u nġor salib fuq dari. Dik mux ta' soldati, na. Le, dik tilbisa, għara, dik tilbisa hekk meta kun il-bart biex ma tħoss. Ma xi tilbisa l-bart. Iva, l-bart nilbisa, da żgur, ma meta kont tifel, kont għaddi fratel, kont nilbisa. Iva. Għara, ħawatni, nitlam bid-deljem. Iva, mur. Il-papa dal-waqt ġej. Iva, da ġej il-papa, kollu so. Mela, selli li Franzu jien nselli għalik ħafna, u għajdu l-għom li rriddi ġenerakom. Trid narik il-pitturi tiegħi. Marija, ma tarax, ma jistax taf, illa li xmaġġel, u jrid imur għax għandu xjagħmel. Le, ara. Trid ngħidlek x'nagħmlu, trid tiġi magħna mor nieħdu kafe l-pastries. Rastra m'għandux ħin dak, maġġel għandu x'jagħmel, irid jitlaq u x'veru trid titlaq. Irid jitlaq biex hekk. Ma importax imbagħad inwasslu jien bil-karozza. Ja ħasra, ma jistax ikolli twaslu hinn bil-karozza. Irid imur. Tiftakar xattinna bil-qoddis. Biex ġejja. Għattinna li kulħadd l-istess, u bnidem il-karattru tarfu mhux minn fejn jiġi. Viktoria, qed tinsa li jenna nnu, kux. Ara, ħna se nitlgħu nbidlu. Mela morru bidlu. Fl-aħħar, ħlisna minnhom. Issa, ftakar fil-kondizzjonijiet li għamiltlek, u ftakar ukoll li dawk in-neputijiet favoriti tiegħi. Issa barra. Dan nħdu miħaj? Le, dak se jibqa' hawn. Issa,
Barra. Ma dawk jieħdu għal-jom jek nitlaqek. Barra. John, dan John, u dan Franz. Jena Franz l-electrician. Electrician? Int electrician? Iva, dan l-electrician. Insomma, qed jagħmel is-City and Guilds ta' electrician għadu mhux propja, Iva. U ġibtu biex jagħtina daqqa tajn id-dawl, forsi nibdlu s-sistema kollha. Se nibdlu d-dawl aħna. Iva, ma tafx inti qed jintefa' spiss id-dawl ħanini, allura forsi nibdlu. U tħabbix għalik taf, mhux inti tħallas, jien nħallas. Immorru, Franz. Tmorru fejn? Għax aħna ħarġin ma' Franz. Sal-karozza tħazzebux biss, ma mhux veru. Wasluh, sal-karozza. Għax nannu għalli trattaw li kulħadd l-istess. Bye. Ciao. Ciao. Minti, taf minnu dan Franz? U ta' xkolli naf minnu. Dana, Franz, dan ġufni da. Tajba di. U li jedi jiġu għaw, jisibu ġufni u joħorġu miegħu. U fejn marru miegħu dan? Marru wasluh. Iwasluh. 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 Dan mux tamil. Dan mustamil, dak tijak. Tiegħi. Qatt ma rajtu bajnejja kif tiddu jkun tiegħi. Allura kif ġi? Sajr, naf kif ġijaw. Dak it-tifel mhuwiex ta' dik ix-xaħda. Żgur. Mhuwiex ta' għattani. Jossra kemm inti dispeċini li ma kontx naf li daħal jisra. Isux, xi Robin Hood hej, jisraq lis-senjuri biex jagħtihom lill-fqar. Le, tal-gatt, taf, mhux bħalek. Victoria. U biex ninkikba, imma miskin taġ kemm tassartux qatt jgħidilna hekk kemm jaħdem qatt ma kien jaf il-parents tiegħu, bil-kemm jaqra ma jaf. Għadna l-issa mux jistudja s-City and Guilds. Le, City and Guild ma mlux, imma fid-dawl jaħdem da żgur, fid-dawl tax-xemx fuq il-monti. Imbagħad ġie għall-kuġinuh jiffirmalu għax hu m'għandux liċenzja tad-dawl. Sewa. Il-nis Franzi li nafhom ħafna jien. Nissewa ħafna. U kienet propju għalhekk li jiena ma rridx insalbu lil Franz, imħabba il-familja tiegħu. Dana kollu xorta rittu li jibqa' jiġi hawnhekk ħalli nara kif inhu sejjer issa, bot minn dawk il-ħbieb li kellu. U raġunijiet l-oħra? U raġunijiet l-oħra, rati, ħabs, u dak li seta jitgħallem il-ħabs minn nies ta' qattani. Għax wara kollox dan mhux ġufri tekka. Għax dal-axħar nannukom laħaq professur tal-kriminoloġija ta' fuq. Sewwa jgħidu. Nrabbi l-fama u mun norqod. Tajt min ġi bħalissa? Għamur Dan xie niftaħ. nisilaġi. Għajt min l-ewel Marija. Ara minn hemm. Aħjar mor maħħadha. Min hemm? Sollina u qiegħed. Min iridu? Għajdlu Fredu. Fred. Fredu, għajdlu jgħadli. Għajdlu jgħadli. Għaddi, law, Fred. Ibqa diħed. Kem għednu gost narak, Fred. Taxkien kabili ma narak. Skużani, ġejtek dal-ħin, ġejtek leb skuża li għamil dal-mina. Le, xie trid titlob skuża. Jina u Franz diġa għajna mux hekk. Isma' ditlek idek, ma għabdekx tiegħtnux. Qed tara kif ma. Xieċrani. Għax minn għandek ħelisa ħafif, sulli li ma tilħaq u għadda zaħira minn għandi le. Kif, minn inti mort Kollox nafsu li jena minn dejjem għatlu mandu xiridu l-Lewis u laqqas li jkun miegħu għatlu kamil darba. Għara kif sema minn ma kienx jiġri l hekk. Nistax lajk minn Mux jistara ġarani. Għara xamil, mort tisraq. Fred. Minn nisulli kiku ma sabx li l-ek raġel ta' zokkor. Kiku biħel ħabs kont il-qasajġan. Minti xfettille, Franz, ma tidix li inti biħed ta' għattani? Naf, sħabi daħlu kemm il-darba jisir u għantin il-senjuri. Imma jem kelli pattar ġulija maħħom, ma stajx niksirha. Zio Fred ċabaj ħambaq li għandin nitla raġel jena. Ta' zgur li titla
imma mhux mal-kriminali, mhux mal-kriminali! Rrit norjom li bħalhom. Allora minn se ġibtom hawnhekk ukollux. Le, dawk dejjem fid-djar tan is-sinjuri morru jisirqu. Ara, għat marfajt idejja fuqu, imma l-lum, l-lum se Ma misser. Għam kintu maqtaw. Ma tarax fet, ma tarax issa tagħmel dawk merid. Poġġu bil-qedemmek. U intom ukoll lara. Ejja, poġġu bil-qedemmek, Franz. Issa, kulħadd ipoġġi bil-qeda. U nippruvaw nikkalmaw. Għala dawn affarijiet li noqogħdu niġġieldu bejnietna. Bżonn li nuru li aħna nis ċivilizzati, mhux hekk. Ersa nara l-emto, ersa l-em, John, ersa. U intu kol, Tony, ersa l-em. Ekkara, nikkalmaw u nitkellmu bħala nis ċivilizzati. Mhux hekk. Nitkellem, Fred, kellem. Skużani. Ma ġara xejn, Fred, ma ġara xejn. Lista għaddejta li xata fali xux. Għax da raġel ta' zokkor. Għax da raġel sew. Taf minu tijuh dak inti. Tijuh l-arċipriet. L-arċipriet, fimt? U għalajt li kora. Niftakar li darba meta kodna d-nazar kien ġab ritratt miegħu. U kien għalli u ta' bus nannuħ. U taf minn kien għallinna li kien? Kien għalli li kien Mikiel Anton Vassalli. Taf minnu Mikiel Anton Vassalli jien? Leħu, użgur li ma tax minn kien Mikiel Anton Vassalli jien. Għalajt li kien minn kien. Dak li l-lum kif tidħol ħazzabuċ, tara l-istatwa tiegħu hekk taqsix. Issa taf minnu, taf, saqum. Oh, minna, mor, boss, Kalma, Fred. Nemżon, ħalli Viva, kollu sew. Issa mor ġiblu la safar. Mor ġiblu la safar. Skina Katarin, ċinkweta għandha mħabba, ċinkweta għandha ma' U le ma' ċalfetu tinkweta. Ux ma' tinkweta ħajsullin. U le tinkwetax. Tejhom nitolbok taċċettom daw. Daw xritto majt ma tarax. ħaġa żgħira. U iva. Issa buslu idea. Grazzi. Buslu dak kif konna Biżej, kollu sew. konna sarek. Nirringrazzjak. Nitolbok taċċettom dak l-aħħar par li fadal. Mela le, Fred, mela le. Grazzi ħafna. Jgħat naħt, sulli. Allura, Mikiel Anton Vassalli. Xieġi minnek, għax jek ma nizbaljax, inti kull jom mok sammut, le? Minnaħa tal-mama jieġi minni, għalek dak Vassalli jinsamu. Melissa, Franz, intajna Mazzju Fredu wkoll. Meta se narak paċi fil-lilek? Issa se tagħmel. Sana. Imma le veru taf. Ma għamilli xejn. Mux, eħċi trid, ma x'garanzija kellek li dak kien Franz? U kieku weġġek pa. Li kiku għaw kisersi, il-fattu li ma weġġanix, u int m'għandekx għalfejn toqgħod tinkweta. U ma m'għandix. Taf għaliex. Għanti dik it-tifla żgħira, issa qed tibda tiltaqa' miegħu f'paċe fil U għajjaġu. Nittama li meta nkun mbiegħed minn hawnhekk fuq xi seminar ma jiġri xejn. U għajjaġu. U iva, x'fejja t-tifla u x'li toħroġ ma' wieħed li ma jaf jagħmel xi ħlif ibiħ il-każett fuq il-monti. John, tantx toqgħod ix-xammar imnieħrek. Tinżejx li missierek turet frazzett f'nofs li għaliqi. Billi Franz joħroġ ma' Viktoria u ma' Marija b'daqshekk x'fiha. Lilek tassew ma nistax nifmek. Dak it-tifel issa ma baqalux ħbieb, x'ħbieb li kellu ħallihom. Rid ħbieb ġodda żgur. U daw jista' jsibhom permezz ta' Viktoria u Marija. Ħbieb li huma ħafna inqas imħawdin minn dawk li kellu qabel. Verament ma tantx għandi għalfejn noqgħod ninkwieta biżna biex Viktoria qatt ma saddet ma' ħadd. Isma', inti tassew se tbiddel id-dawl. Le, dik gidba. U Viktoria qalet li se tibda tnaqqax fl-injam. Dik ukoll gidba? Gidba oħra. U li qiegħed toħroġ barra bil-balaklava minħabba r-riħ. Dik gidba oħra. Gidba oħra. U ta' Mikiel Anton Vassalli. Dik gidba ta' meta kont għadni tfal. Tista' tgħidli xi ħaġa waħda mqar li mhijiex kidba? Illum ħlist ġuvni milli jibda karriera, dieħel u ħiereġ il-ħabs.
Neħdu kikratessa. Neħdu kikratessa. Neħdu kikratessa. Tal-bot jew tal-kartu? Tal-kartu. Zokkor kemm tiegħu? Tnejn zokkor. Għax miskin il-nannu l-lum se taweġġawu.